B'investiment ta' 5.7 miljun euro l-kumpanija TAG Malta inawgurat it-TAG Senglea dajs oħra tal-irmonk fil-flotta tagħha. Bekk il-kumpanija sab kollox għandha 9 dajs tal-irmonk li huma kruċjali biex jibqgħu jgħinu sabiex l-akbar kumpaniji fis-settur marittimu jiġu attirati lejn il-portijiet Maltin. Fi diskors li għamel waqt l-inawgurazzjoni tad-dajsa, il-Prim Ministru Roberta Bera ddeskriva lill-kumpanija TAG Malta bħala eżempju pożittiv ta' sħubija bejn il-Gvern u l-privat fejn jinżamm andament b'saħħtu f'qasam tant importanti għall-ekonomija Maltija. U saħaq fuq l-importanza tas-settur marittimu għal pajjiżna u fakkar kif dan il-qasam huwa kontributur ewlieni għall-ekonomija Maltija anke billi joħloq bosta impjiegi. Il-Prim Ministru qal li l-Gvern jara potenzjal biex l-industrija marittima tkompli tikber b'mod sostenibbli u ekoloġiku u għannota kif il-biċċa kbira tal-flotta ta' TAG Malta hija mamra b'apparat li jikkontrolla t-tniġġis. Il-Prim Ministru qal li apparti l-miri ta' tnaqqis ta' emissjonijiet marbuta mat-tisħin globali, Malta kienet fuq quddiem net l-istinkat biex mill-bidu ta' Mejju ta' sentejn oħra il-Baħar Mediterran jisir żona kontrollata fejn jeħtlu l-emissjonijiet tal-kubrit.